Meta fi stadju tat-tieni qari komplet id-diskussjoni dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' jinsisti li għandu jkun hemm finanzjament mill-Istat għal partiti politiċi. F'diskors li fih ftit li xejn tkellem dwar il-kontenut tal-liġi li kellu qudiemu, Simon Busuttil appella biex il-liġi tagħti iktar riżorsi lil partiti politiċi. U mela sewwa li jkollna liġi li tirregolhom u li tagħtihom ukoll ir-riżorsi. Jekk m'għandekx biex taħdem ma tista' tagħmel xejn. Aħna ħadna bħala oppożizzjoni linja li aħna favur illi wasal il-mument illi għandu jiġi konsidrat għaliex le finanzjament mill-Istat. B'reazzjoni għal dan, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-Partit Nazzjonalista huwa affukat biss biex ifittex bailout għalih innifsu u tul id-dibattitu ma ħareġ b'ebda proposti konkreti. Dan wara snin fejn il-Partit Nazzjonalista tal-ġemp lil din il-liġi. Aħna nafu kemm din il-liġi kienet ilha fuq l-iskaffa taħt gvernijiet preċedenti saħansitra kien hemm Dottor Franco De Bono ppreżenta abbozza liġi li mbagħad il-gvern preċedenti ma kienx ta' kasu, dan il-gvern mexa b'mod kompletament differenti. Fil-fatt, sostna l-Ministru Bonnici din il-liġi se tibdel il-mod kif jaħdmu l-partiti politiċi. Dan l-abbozza liġi li se jbiddel u jirrivoluzzjona il-mod ta' kif joperaw il-partiti politiċi. Sal-lum il-partiti politiċi m'għandhomx liġijiet li jirregolaw l-operat tagħhom. B'din il-liġi se nżidu iktar trasparenza, serjetà u kontabilità.